d'un mot, espresso. Mit-talba tal-Angelus is-salħin illi nitalmu fl-imkien u miaj Rej Abela tal-im bxejn għal-kulħat. Kif inti Rej? In all right. Kemm uħsib sabiħ it-talba tal-Angelus? Iva, f'nofsinhar għandna waslu. Il-filmati li joħorġu. Vera, grazzi lit-tim tagħna u nwaslu biex tgħid għalmenu f'nofs il-ġurnata raddejt għalik. Mhux vera. Rej, il-ħin dejjem kontra tagħna allura mal-lone tilqob din il-kwarta ta' tagħlim b'xejn fid-djar u fil-postijiet li tagħżlu lis-seguna. Rej dejjem jgħallimna. Tlaqna? Wejn, jiena f'dal-perjodu iffukajt ħafna f'daw it-tliet ġimgħat fuq il-Microsoft Teams u l-Zoom li huma programmi li huma importantissimi speċjalment mill-ġenituri u kif ukoll min jħossib it-tfal tagħna għax il-lezzjonijiet illum il-ġurnata ħafna minnhom jew uħud minnhom anke fuq livell ta' privat qed isiru permezz ta' dawn iż-żewġ programmi li huma Zoom u l-Microsoft Teams. Fl-iskejjel iktar qed jużaw il-Microsoft Teams. Huwa mezz komunikattiv tajjeb ħafna biex inti tidħol fi klassi virtwali. Ġifieri għandek it-teacher qiegħed waħdu fil-klassi u fl-istess ħin għandek it-tfal qed jarawh midjarhom u jsegwu l-lezzjoni. F'dawn iċ-ċirkustanzi Rej, il-ħajja trid tkompli ħbieb. Naf li n-numri mhumiex sodisfaċenti, rridu nitkellmu b'mod realistiku, ma jekk preżempju naf ħallas biex bdejt kors. Jekk preżempju skola, ħattellef l-edukazzjoni lil uliedek, jekk qed tagħmel kors. Minflok qed tmur fil-klassi tista' tagħmlu online. Wejn tittifhem ukoll nifhem id-diffikultajiet tal-ġenituri wkoll għax hekk it-tfal ħajkunu d-dar. Qed tifhem jekk l-awtoritajiet pereżempju naqgħu fuq is-sistema tal-online, ovvjament ikolna diffikultà mbagħad. Tifhem? Ġifieri wieħed irid iqishom do. Imma ma nistgħux lit-tfal, jiena nemmen lit-tfal postum huwa ġol l-iskola u t-talim huwa ġol l-iskola. Ma f'ċirkustanzi bħal dan wieħed irid ikollu plan B. Alright? U ovvjament plan B ħafna minn teachers ukoll anke fil-privat qed jużawh permezz ta' dat tip ta' programmi. Anki aħna kif it-tajt inti sew meta għandek persuni li bdew kors, għandna plan B li fl-eventwalità wieħed jista' jkompli l-kors online. Nitet nitilqob l-ewwel slide. Tajjeb ħafna. Ejja naraw ukoll kif naraw il-futur tal-edukazzjoni ukoll fuq livell tal-online għax issa l-ċirkostanzi ġew hekk nistgħu nużaw daw it-tip ta' programmi għall-uliedna wkoll. U tajjeb li ngħidu li jiena nara li fil-futur wejn tkun qed tagħmel kors partikolari mhux l-iskola primarja jew l-iskola sekondarja, ma kors partikolari. Tinterrektja ma' teacher tiegħek tkun tista' tiċċettja wkoll saħansitra, tikkomunika wkoll ma' sħabek fil-klassi virtwali, imma il-homework x'ħa nagħmlu? Ejja naqsu l-pitazzi, naqsu l-karti printjati, wieħed jista' jissottometti l-assignments u l-homeworks tiegħu faċilment tru l-Microsoft Teams. U fl-istess ħin tkun tistgħu tirċivu wkoll korrezzjonijiet ta' dan il-materjal li tkun tajt. Ġifieri when Teams opens hemmhekk, click on your class title stud hemmhekk qed nidħlu aħna fil-lezzjoni qed nurhom kif. Tidħol għal-lezzjoni. Tidħol għal-lezzjoni bħalma minna l-ġimgħa l-oħra tajnikom ħarsa hemmhekk kif inti tidħol. Ġifieri kif dħalt inti tmur fuq Teams tara il-teams differenti li għandek u ovvjament inti qiegħed abbinat ma' diversi teams. Għaliex? Għax għandek it-tim tal-lezzjoni tal-fiżika, għandek it-tim tal-lezzjoni tal-Ingliż, eċetera, eċetera. Hemmhekk tidħol u ovvjament fil-ħin opportun illi ovvjament ikollok il-lezzjoni u tkun tista' tingħaqad mat-teacher u ma' sħabek. Ħafna drabi ukoll ngħidu wkoll illi tru it-teams u anke żum mod awtomatiku meta inti jkollok scheduled ta' lezzjoni li ħad tibda pereżempju fis-sija, sija qabel jinformak. Illi inti tidħol f'dil-link għax għandek il-lezzjoni. Rej, il-ġimgħa li għaddiet iltqajt ma' xi nies anke li konna qed nitkellmu wara l-programm u jwafquni u jgħiduli. Għalu li ma dan b'xejn? Eħe, ifhimni dan il-Microsoft Teams huwa b'xejn. Da jħallas għalih minn qed joffri l-edukazzjoni, mhux minn qed joħodha l-edukazzjoni, ġifieri fil-kastana aħna qed inħallsu għalija, imma l-istudenti tagħna ovvjament ma jħallsu xejn. Meta ovvjament tmur iktar il-qudiem once the class has been selected hemmhekk kif inti tagħżel il-klassi tiegħek, ovvjament tidħol fis-sistema tal-teams tal-klassi tiegħek u tkun tista' tibda s-segwi.
għall-slide li jmiss, emmek, once the class has been selected, the student may see channels that the teacher has created. These might be subjects, unit, or other labels. Iġbi jista jkollok channels differenti, b-sujġetti differenti li jinti tistgħu segwu. Jiena għalhekk ngħidilkom, u fil-fatt iktar qudiem ħansemmilkom. Hemm course b'xejn online li aħna qed nofru bħala team ta' Espresso wkoll li sibuh ukoll fuq il-Facebook page ta' Espresso li wieħed jista' jniżżel u juhu dan it-tagħlim u daw il-presentations kollha qegħdin hemmhekk. Issa, ovvjament, niġu għal dak li kont tnejt jiena fil-bidu, bħal pereżempju għandek homeworks u assignment fl-screen li jmiss, hemmhekk nistgħu naraw screen fejn inti tista' tgħaddi l-assignments, which can be viewed and submitted in different ways on Teams. Fl-screen illi ovvjament imiss għandkom screen fuq assignment, etc. Ġivi hemmhekk intom tista' mhux biss issegwu l-lezzjoni live. Imma fl-istess ħin tista' u saħansitra tissottomettu assignments differenti. Alright? Tista' wkoll kif għadtilkom illi intom tiċċettjaw mat-teacher tagħkom. Hemmhekk fl-iscreen ta' qabel, nitlob ftit il-direzzjoni imur li naqra fl-iscreen ta' qabel, hemmhekk start a chat by clicking on chat in the left panel. Ġieri fuq in-naħa tax-xellug għandek buttuna illi fuqha tista' tikklikja. U ovvjament tkun tista' tibda tiċċettja hemmhekk mal- Ditajba, xi kollok diffikultà tista' tiċċettja pereżempju naf mat-teacher tiegħek u x'vera. Għandek, issa qiegħed fi klassi. L-unika differenza għandek dak. Fil-klassi ovvjament qomt qollejt subajk u saqsejt. U tgħid lek akwelina x'i trid. Jien isma'ni. Hemmhekk ovvjament għandek chatting. Kieku tistaqsin il-preferenza tiegħi x'inhi, ma ngħidlekx it-teknoloġija xorta ta' ġifieri nippreferi li nkun fi klassi. Iva, ma titkimxi ma' ċirkustanzi. Di dejja mednija rej f'dawn it-tleġġimat illi issa di tiġat tleġġimat tal-iskela, dejjem mednija illi sa Marzu April li għadda, nagħad tkun nafu x'inhuma dawn l-affarijiet. Illum huma parti minn ħajjitna. U rridu naċċettaw inut li toqgħod issabbat saqajk. Ekku. Inut li toqgħod tgħid għax jiena dik hija n-normalità ġdida. U wejn jikkreaw ċertu responsabilità x'inti daw it-tfal jekk ħajkunu qegħdin isegwu l-lezzjonijiet online mid-dar. Irtu kollhom kompjuter u d-diemom, ġifieri dak ikollok żewġ titfal, inti irtu kollok żewġ devices. Għax jista' jkun il-lezzjonijiet jaħbtu fl-istess ħin. Mhux hekk. Tittamilhom fil- Jiena nifhem illi huma ċirkustanzi diffiċli, imma nerġa' ngħid. Nadattaw ruħna, irridu nadattaw ruħna. Nagħmlu kien qogħdu nsabtu saqajna u ngħidu le. Jiena wkoll fil-slide tal-aħħar u tellajna fuq il-Facebook page ta' Espresso. Għandkom il-links differenti biex intom titlu u tsegwu it-tagħlim b'xejn, kors b'xejn hemm xi sitt lezzjonijiet fuq kull wieħed fuq iż-Zoom u fuq il- u fuq il- Għax iż-Zoom hija qed issemgħu. Huwa programm simili, dak huwa t-taħriġ kemm għaż-Zoom kif ukoll għal Microsoft Teams. Idħlu fil-link fuq Espresso. Issa ovvjament fuq Espresso ntellawhom ukoll ħbieb tajjeb. Ħalli issibu l-link minn hemm tafsuha u kemm titħlu mill-ewwel. Alright? Dak huwa l-impenn lejn is-soċjetà tagħna li nkomplu dal-programm qed nagħlmu aktar u dejjem għallimna fis-soċjetà biex in-nies kollha inkluż l-anzjani, n-nisa tad-dar, il-ġenituri, it-tfal, iż-żgħażagħ, ikomplu jesploraw u jifhmu l-importanza tat-teknoloġija f'ħajjitna, speċjalment fiċ-ċirkostanzi tal-lum. Nixtiequ li ma taqtawx qalbkom. Ġifieri jekk hemm min jinnaf jgħidlek għax irid nagħmel lesson online mat-tifla pereżempju jew mat-tifel laqqas naf minn fejn naqbad nibda. Illum hawn mezzi kif anke kif qegħdin ngħidu jekk tidħol fuq il-Facebook page ta' Espresso aktar tard issa npoġġulkom dan il-link. U hawn mezzi. Jien ma nagħti tort lil ħadd għax jiena wkoll. Jifiġri jkun se jkolli pereżempju xi laqgħa online u nippanikja naqra sakemm nara li qbadna li l-mikrofon qed jaħdem, il-kamera qed taħdem, mhux vera. Il-fatt li jrid ikollok commitment issa bħala ġenitur illi daw it-tfal isegwuhom qabel forsi jien naf tibgħat it-tfal l-iskola għandhom sizzijat u taf li qegħdin jmorru mill-lezzjoni għall-oħra. Fil-każ ta' meta tkun id-dar, jekk għandhom lezzjoni tal-privat,
Alright, mhux m'għandekx għalfejn waslu qed tifranka dik dik responsabilità, ma fl-istess ħin qed tkun responsabilità għaliż-żum jew it-tim skont li jgħidlek it-teacher fil-ħin propizju ta' meta ħadd tibda lezzjoni. Iż-żum huwa simili għat-teams. Ekku. Però jekk minister żball u korreġini, sa fejn għaf jien fejn tidħol is-settur edukattiv qed jużaw ħafna t-teams. It-teams. Oġvera. Is-settur edukattiv hawn fl-iskejjel tal-gvern. Microsoft Teams jużaw mainly. Imma mbagħad għandek ħafna teachers li jgħalmu fil-privatijiet u anke fiskejjel privati. Illi hemm minnhom jużaw iż-Zoom. Pjuttost is-sistema hija l-istess ħaġa ta' ġifieri. Fim meta tgħid qishek titkellem fuq WhatsApp u SMS, jiġifieri bażikament l-istess ħaġa. Dawn huma kollha programmi b'xejn tistgħu tniżluhom u jaħdmu mhux biss fuq il-computer. Ma jaħdmu wkoll fuq mobile phone u tablet għax wara kollox inti biex tutilizza. Dik tajba, tax jekk tkun x'imkien pereżempju naf barra u jien naf ma laħħaqx xi ħaġa pereżempju. L-iktar importanti li forsi jkollkom stands minn daw li tagħmlu l-mobile hekk fuqhom ħalli ovvjament ma joqgħodx iċċaqlaqlek u toqgħod iċċaqlu. Imma ovvjament iż-Zoom u kif ukoll Microsoft Teams iridu device jekkux smartphone. Jekkux tablet, jew computer, jew laptop, barra minn hekk dawn id-devices ikollhom aċċessibilità għall-kamera u għall-mikrofon. Ekku. Importanti. Li ħafna drabi tkun inkorporata fihom. Ekku. Li fejn ma tinniex b'dawk li naf tittoqgħod tixtri mikrofon extra. U għandek ħaġa oħra. Ħafna mill-iskejjel li jipprovdu dan is-servizz u ħafna teachers li jipprovdu dan is-servizz għandhom iċ-ċans ukoll li jipprovdu on-demand lecture. Jiġifieri inti l-lezzjoni li qed issir live tiġi rrekordjata. Biex inti jekk forsi ma laħħaqx jew ġralek xi ħaġa tista' taraħħa on demand bħal ma nagħmlu fuq il-programmi televiżivi. Wejn irridu nifhmu it-triq il quddiem. Vera, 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 vera. Ġifieri tiskanta kif 50 xhur adattajna qed nitgħallmu u qed nimpruvjaw narana jien, ġifieri mhix jien il quddiem. Tiskanta. Xuri lu konna nitkellmu u dejjem għad jiena l-importanza li niltaqgħu b'mod soċjali huwa amikevoli. Jiġifieri li wieħed mur jieħu kafe jintaqgħu jitkellem veru importanti. Imma issa t-teknoloġija u s-sitwazzjoni qed jevolvu fid-dinja mhux qed aħalluna u jagħtuna opportunitajiet biex dan isir. Din hija r-realtà. Din hija r-realtà. Din hija r-realtà li qegħdin ngħixu fiha. Rej, grazzi. Grazzi tal-li tiġi għal din il-kwarta hekk nitgħallmu fl-imkien bejn nofsinhar u l-kwarta nitgħallem jien u bla dubju xejn titgħallmu inti. Wej, jiena ħossni rilassat meta niġi hawn ta' ġifieri. U mela, għax li nagħlem huwa l-mestier tiegħi, jien naħu 30 sena nagħlem il-kompjuter u 20 sena fuq it-television kif għadna l-aħħar darba. U għalija huwa ħin ta' rilassament li nkun fil-kumpanija tagħkom. Grazzi, grazzi li kont miegħi u mat-telespettaturi tagħna. Jiena dejjem ngħidilkom jekk tkunu tixtiequ aktar informazzjoni, dejjem anke tistgħu ċemplu uffiċċju tagħna. 2568-2810. Jekk ma nirrispondu kon xwaqt il-ħin tal-programm, ovvijament ta' xinkun għaddejn live. Aħna nxandu dan il-programm f'xandira diretta, ma tistgħu ċemplu anke qabel jew kellha wara l-programm. Ħbieb, ħammaru għall-aħħar momenti ta' riklami, mbagħad niġi biex verament nikkonkludi Espresso tal-lum.